Semana Santa, il-ġimgħa mqazza kif magħrufa fi Spanja. Bħalissa kull min iżur xi belt Spanjola żgur li se jiltaqa' ma' xi purċissjoni b'folor kbar ta' nies u għexieren ta' reffija iġorru statwi uniċi. F'Malta wieħed jista' jammira dan l-istess stil f'wirja mill-isbaħ 200 statwa fuq aktar minn 40 bradella kollha bi stil Spanjol. Din il-wirja li għandha miftuħa sa ħadd ilgħid f'nofsinhar tinsab fil-każin tal-Banda ta' Santa Marija l-Imqabba. One News iltaqgħu tkellem mal-imħuħ wara din il-wirja li saħansitra ġiet rikonoxxuta mill-Ambaxxatur Spanjol għal Malta. Leonard Azzopardi għalilna li dak kollu li wieħed isib f'din il-wirja huwa maħdum bl-idejn. Din il-wirja nagħmluha minn 2007 u għaw 41 bradella u mal-200 statwa. Ix-xogħol tar-raħmu, ix-xogħol kollu sar minn Michael Ketkuti, jirrakma kollox bl-idejn u da xogħol li għawa kollu sar għawek bl-idejn. Din hija stil Spanjol, l-istatwi mlibsin kollha bħalma jagħmlu l-proċessjonijiet ta' Spanja. Fl-istess każin is-sessjoni żgħażagħ Santa Marija tal-Imqabba qed jagħmlu dram li jqabbel il-Passjoni ta' Ġesu ma' żminijiet tal-lum.